Ġewwa residenza ta' San Vinċenz de Paul infetaħ Silver Hub, ċentru għall-anzjani f'ambjent soċjali ta' klabb. B'investiment ta' 200,000 euro ġirranġat dak li kien maħżen għal affarijiet li żmienhom għamluh sew. Dan iċ-ċentru l-ewwel tax-xorti tiegħu jinsab f'atmosfera nadifa u tiżwieqa ta' kuluri. F'dan iċ-ċentru se jkun hemm programm ta' attivitajiet għal kull resident, inkluż dawk b'dipendenza fuq ħadd ieħor. Fil-fatt tim ta' infermiera se jkunu qed jikkumplementaw il-ħaddiem li qed jagħmlu parti mid-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva. F'indirizz li għamel is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva, Anthony Deċelis rimarka li permezz tas-surplus nistgħu nonfqu ninvestu wkoll fl-anzjani. 200,000 euro li qegħdin jiġu provduti lilna mill-Gvern ċentrali għaliex għandna surplus u dawn il-flus kull solt minnhom, kull euro minnhom inbirkuhom, imma qegħdin nagħmlu hekk għaliex importana li l-anzjani tagħna jkollhom kwalità għolja ta' ħajja ikunu jgħixu fejn jkunu qegħdin jgħixu. Fost l-attivitajiet se jkun hemm snajja, sessjonijiet ta' qari tal-kotba, drama, kura tal-pjanti u użu tal-informatika. Il-kap eżekuttiv ta' San Vinċenz de Paul, Dr. Josien Kutajjar, spjegat kif dan huwa investiment biex l-anzjani tagħna jkomplu jitalmu u jiżviluppaw id-delizzji tagħhom. Ħajkollhom programm mimli li fih ħajkomplu jitalmu għall volja fleta tagħhom jibqgħu jitalmu ħalli jkunu jistgħu jgawdu wkoll u jkomplu jżidu xi crafts, xi delizzji tagħhom u jużaw l-informatika u naraw li nimlewlhom ħajthom kemm jista' jkun waqt li jkomplu jgħixu magħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.